Min wara dar kulħadd Lorenz Gonzi ftehim mal-Unjoni Ewropea biex l-età tal-pensjoni terġa' tola. Joseph Muscat qal li b'dak li ftehim il-Prim Ministru l-età ta' irtirar jew tola għal wara l-65 sena jew min għandu aktar minn 49 sena wkoll ikollu jibda jirtira ta' 65 sena, meta sal-lum dawn jirtiraw ta' 61 sena. Lorenz Gonzi ma jistax jiġi fdat fuq kwistjoni daqshekk delikata. Il-Partit Laburista għandu l-pjan tiegħu. Ma nemmnux li huwa aċċettabbli terġa' tola l-età tal-pensjoni. Il-Partit Laburista jemmen li s-sostenibilità tal-pensjonijiet għandha tkun marbuta ma' ekonomija li tikber u ma' żieda fil-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol, waqt li n-nies ma jistgħux jibqgħu jaħdmu dejjem aktar fit-tul. Dwar il-vot fuq il-liġi tad-divorzju Joseph Muscat qal li l-vot le tal-Prim Ministru jirrifletti stil ta' tmexxija. Ma naħsibx hija kwistjoni sempliċement dwar divorzju, li hija kwistjoni importantissima. Imma kwistjoni li turi stil ta' tmexxija. Stil ta' tmexxija li naħseb għadda żmienu, stil ta' tmexxija ta' min jalaq widnejh u ta' min jisfiduċja lill-poplu, minflok jaraf is-sinjali ta' żminijiet. Lorenz Gonzi daħħal il-Partit Nazzjonalista fisqa. Minkejja li issa l-Parlament fil-prinċipju vvota favur id-dħul tad-divorzju, il-Partit Nazzjonalista għandu pożizzjoni uffiċjali kontra. Al kontrarju l-Partit Laburista ara s-sinjal ta' żminijiet. Waqt li ta' merħba lil Cyrus Engerer, Joseph Muscat qal li l-għażla llum hija bejn dawk li jridu jżommu lil pajjiż f'sitwazzjoni li m'għadix tot aktar rappreżentati mill-Partit Nazzjonalista u il-progressivi u l-moderati li jemnu f'bidliet kawti iżda kuraġġużi f'seklu ġdid, rappreżentati mill-Partit Laburista. Dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku l-mexxej Laburista fakkar li s-sitwazzjoni preżenti hija riżultat ta' sena u nofs ta' pjanar u spiża ta' 400,000 euro f'konsulenzi. Saħaq li r-rotot li huma l-problema prinċipali kienu d-deċiżjoni tal-Gvern. Waħda mill-bidliet urġenti li hemm bżonna hija s-sitwazzjoni tat-trasport lejn l-isptar Mater Dei minħat isfel tal-pajjiż. Dwar l-Malta sostna li din għandha tkun parti integrali mill-Ministeru tat-Turiżmu u mhux mill-Ministeru tal-Finanzi għaliex hija qas nazzjonali li mingħajrha pajjiżna jkollu problemi enormi. Jien fiduċjuż illi Partit Laburista fil-Gvern jekk nagħtaw il-fiduċja l-Malta mhux insalvawha, inqajmuha fuq saqajja u nerġgħu nagħmluha waħda mill-forzi ewlenin u kruċjali tal-ekonomija ta'. Fuq is-sitwazzjoni fiż-żona Ewro Joseph Muscat qal li hemm bżonn ta' dibattitu dwar l-istrateġija tal-Gvern f'dan il-mument. Għandna bżonn analiżi serja u kritika mingħajr ma jinħoloq allarm.